Tajb ngħaddu għall-tieni qari darba mill-Ittra l-Ebrej li ħanaqraw appropjament kummentarju fuq il-ġrajja ta' Abraham li għadna kif smajna mqrija. Ebrej 11 minn 17 sa 19. Bil-fidi Abraham meta kien ittestjat offra l-Iżak. U dak li kien riċieva il-wedi kien qed joffri lill-uniku iben tiegħu li għalih ingħad f'Iżak se jkun imsejjaħ nislek. Qies li Alla kien setan li qajmu saħansitra mill-imwiet mnejn ukoll bħala tip irċevih lura. B'nostalġija niftakar kif kważi 40 sen ilu l-pastor tiegħi, Pastor Ray, Amerikan, kien għalli biex nipprietka l-ewwel darba. Kont għadni żagħżugħ ovvjament u kont għażilt il-prietka fuq din il-ġrajja tant popolari fejn Abraham kien rikjest mandat minn Alla anzi biex jagħti lill-leżes tiegħu lilu. Kont emozjonat dakinhar, emozjonat minħabba n-nuqqas ta' esperjenza ma xejn inqas minħabba il-kontenut tal-ġrajja. Kif din hija rekordjata bħala modella għalina u x'vera biex aħna kull ma jmur nitgħallmu ikonna din l-istess dispożizzjoni li kellu Abraham ta' fiduċja informata, mhux fiduċja għamja, fiduċja informata falla l-imbierek. Illa ngħidu issa aħna u qegħdin niltaqgħu ma' dawn l-eroj tal-fidi, bdejna minn Abel, Henok, Noe u Sara u Abram, l-awtur qed jagħti attenzjoni speċjali lil dan. Abraham il għaliex huwa l-missier tal-fidili kollha. Alla jridna illi nemnu bħalma hemmen il-patriarka Abraham. U l-antenati tiegħu u dawk kollha li jemmnu f'Alla qed juruna li bil-fidi aħna nirċievu l-wedi minn Alla. Alla jagħtina weda. Alla jagħtina weda li servi ta' ankra li aħna allura naqbdu magħha, niggranfaw magħha bħala tama tagħna fi żmien u għall-eternità. Nirċievu l-wedi, nożżuhom meta inti tħobb xi ħaġa dik xi ħaġa ma titlaqix. Kif xi ħaġa issir ta' bilħaq sinifikanti għalik. Allora nożżu l-wedi tal-Alla ngħixu wkoll fid-dawl tagħhom. La darba Ġesu wedna li hu għamel mhux biss għamel tpattija għal dnubietna u allura rrikonċiljana mal-Alla imma qal jiena se nerġa' niġi u noħodkom għandi. Dik hija weda li aħna nitennew fiha u allura rridu ngħixu fid-dawl tagħha. Jekk għandna din it-tama rridu allura nitgħallmu nissaffew bħalma hu safi li mallem tagħna Ġesu. U wkoll dawn il-wedi nantiċipawhom. Alla qed iwedna lena dejjiema tiegħu miegħu fil-ġenna u allura qegħdin nantiċipawha. Qegħdin mexjin kull ġurnata is-salvazzjoni tagħna, is-salvazzjoni sħiħa tagħna qiegħda tkun eqreb. Qegħdin navviċinaw tajjeb dak il-jum glorjus meta nkunu introdotti fil-xirka perfetta ma' Alla. Alla qed ħarriġna tajjeb, irid fuq kollox illi aħna nafdawh biex aħna insiru kull ma jmur nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu. Li għal-ferm qiegħed qudiemu sofra s-salib. Min ma qis xejn il-għajb u issa qiegħed fuq l-leminija ta' Alla. Ġifieri fil-mixja tal-fidi, il-mixja tal-fidi tiddomanda minna ċertu sfidi. Bil-grazzja tal-Alla dak l-sfidi nelbuhom u hekk kif nelbuhom aħna nissaħħu. Impressjonanti kif kapitlu 11 tal-Ittra l-Ebrej kemm il-darba tissemma il-kelma pistej. Pistej. Kull darba bil-fidi. Bil-fidi Abel offra sakrifiċċju aħjar, bil-fidi Noe mwissi dwar dak li kellu jiġri, bil-fidi Henok mexa Alla, bil-fidi Abraham offra u jien kollu qed jirrepetija din. Qed jgħidilna allura illi kwalunkwe migljorament, kwalunkwe avvanz, kwalunkwe progress fil-quddusija tagħna ħasseħ permezz tal-fidi. Jekk aħna maħniex nafdaw il-Alla, tajjeb allura se nkunu qegħdin noħolqu xkiel
ostaklu illi ħaniqfu fil-mixja tagħna. Meta Pietru kien mistaġeb kif il-siġra tat-tejn illi Ġesu kien seħet nixfet minnu fih, Pietru dar fuq Ġesu u għallu mallem ara s-siġra tat-tejn li disħit nixfet. U Ġesu wieġeb jgħidilhom ħajkolkom fidi falla. Pietru kien mistaġeb, kien impressjonat dan il-miraklu, l-uniku miraklu negattiv li Ġesu għamel fejn seħet it-tina li ma kellix frott. Ġesu jgħidilhom ħajkolkom fidi falla. Ħajkolkom fidi falla. Interessanti kif fil-Grek ħajkolkom il-fidi talla. Ħajkolkom il-fidi talla. Dak id-don tal-fidi li Alla tagħna issa rridu neżerċitawh. Ma stax inħallu l-fidi tagħna passiva, rridu nimxu bil-fidi, rridu nobdu bil-fidi. Għax tassew ngħidilkom li kull min jgħid il-dil muntanjan qala u nxteħed fil-baħar f'qalbu ma jkollux dubju. Iżda jemmen li dak il-ħwejjeġ li qal isiru jkunu ikollu kull ma qal. Għalhekk ngħidilkom il-ħwejjeġ kollha li tixtiequ intom u titolbu emnu li taqalawhom u intom tirċevuhom. Ġesu għawek jett jirrikmandanna fiduċja, sħiħa, kompluta, minar dubju, minar rezerva falla l-imbierak. Bil-fidi. Allura, jidu nifmu bil-fidi falla. Dawn l-eroj, tajjeb, għamlu dak li għamlu, tajjeb, waslu sa fej waslu, bil-fidi tagħhom falla. Mux fidi fil-fidi. Mux fidi f'xi ħaġa oħra, mux fidi f'xi qaddis, jew f'xi organizzazzjoni, jew f'xi anġlu, jew minu. Tajb, meta l-Bibja titkellem dwar il-fidi, dejjem fidi falla Trinità. Alla l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mux kwalunkwa Alla. Huwa Alla il-ħallieq li tkellem permezz tal-profeti matul is-sekli imma mbagħad supremament f'ibnu Ġesu Kristu. Fejn hemmhekk intlaħqet il-quċċata tar-rivelazzjoni tal-Alla. Dak li Alla kellu jgħidilna, dak li Alla kellu jinformana dwaru nnifsu minnu, kif inhu, x'jagħmel, issa huwa komplut. U allura hemmhekk irridu insejsu il-fidi tagħna. Ja fidi falla Trinità. Il-fidi tagħna fil-bidu tal-pellegrinaġġ tagħna forsi kienet dajfa, forsi kienet ċkejkna. Din hija realtà. Tajjeb, però dik il-fidi, jekk hija fidi ġenwina bħal żerrija ħajja, meta tiżraħħa tisponta u tibda tikber. Alright? Turi li dik iż-żerrija hija ħajja. U allura l-fidi tagħna timmatura u tavvanza. Meta Alla kellem l-ewwel darba l-Abraham, x'qallu? Qallu oħroġ minn artek, minn fost niesek u mur fl-art li jiena nagħtik. Kienet diġà sfida qawwija x'vera. Però nnotaw issa fix-xuħitu Abraham Alla qed jikmandah jagħmel xi ħaġa wisq aktar diffiċli. Wisq aktar diffiċli. Persuna fostkom il-ġimgħa l-oħra qalt li onestament li kieku Alla jgħidli biex nagħtih il-wild tiegħi ma naħsibx nasal biex nagħmilha. U jiena weġibta u għattila dakaturi l-fidi tagħna mhijiex kompluta u hemm ukoll element ta' idolatrija fil-qalb tagħna. Qed tifhem? Onesti meta ngħidu hekk, però nnutaw Abraham x'mudell huwa għalina li konna ngħidu għadna ma wasalniex. Għad hemm ċaċet oħra x'nixxabtu x'vera. Abraham hawnhekk huwa appruvat supremament. Aktar minn hekk ma setax ikun sfidat ħanajdu hekk. U iva din hija realtà. Aktar ma nimxu mal-mulej, aktar il-provi kapaċi jsiru elil, isiru sfidanti.
Anke l-fatt li aħna meta nikbru mbagħad nibdew nixjieħu u nibdew nsiru limitati fejn qabel konna aktar indipendenti u konna nbiegħu is-saħħa u konna nagħmlu kull ma rridu imbagħad nibdew nitlu f'dik il-fażi fejn l-affarijiet narawhom forsi daqsxejn iktar skabrużi. Allora l-provi kapaċi jsiru qliel, però l-premji jkunu akbar. Il-premji ikunu akbar. Dana bħal meta għandek xitla ġo qasrija żgħira tajjeb u jekk inti tkun tifhem fil-fixtieli tajt issa qasrija żgħira wisq. Ħanaqlaħħa mill-qasrija. Meta xitla taqlaħħa minn qasrija u tikxfilha l-eru ma tieħux pjaċir vera. Imma meta mbagħad tħawwilha ġo qasrija ikbar, għalkemm forsi l-għada tara midbiela għax tkun ħadet qata' imbagħad tiffjorixxi aktar. Għandha aktar fejn tixxampla mbagħad. Ġifieri waqt il-prova forsi nieħdu xokk. Imma l-fatt li Alla kapaċi trasportana minn stadju għal ieħor imbagħad nkun kapaċi nifjorixxu aktar u aktar. Issa paradossalment Alla qallu biex jagħmel xi ħaġa illi għal moħħna ma tagħmel sens mhux vera. L-ewwel nett Alla nnifsu Abraham ma kellux l-10 komandamenti dakinhar. Mose kien fadallu 500 sena biex jitwieled. Però il-kuxjenza tal-bniedem tarrafna li mhux sewwa li toqtol. Mhux sewwa li toqtol. U Alla qed jgħidlu biex joqtol lill-ibnu. Hu lill-ibnek liben li inti tħobb u mur offrih bħala offerta maħruqa fuq għadan mill-muntanji li jiena se nurik. U allura Alla kmandaħ lill-Abraham, iċedi lill-ibnu. Meta f'ibnu u ma ibnu kienet marbuta l-weda tiegħu. Għaxu għallu f'nislek, fin-nisel tiegħek, fid-descendent tiegħek, jitbir kull ġnus kollha. U allura kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Għadar boħra naraw illi meta ngħidu jiena nemmen falla, jiena nafda falla, ma jfissirx li inti għandek it-tweġiba ta' kull mistoqsija u għandek ir-risposta għal kull dilemma tal-ħajja. Ma jfissirx hekk. Ifisser li inti temmen falla ta' sapjenza u ta' tieba li ma bħala li jiva l-modijiet tiegħu ċertament huma ola minn tagħna u l-ħsibijiet tiegħu mumiex il-ħsibijiet tagħna. Kif qal il-famuż predikatur Grisostmu fl-antik dwar din l-istorja, jgħidilna il-ħwejjeġ talla donnom kienu qed jiġġieldu mal-ħwejjeġ talla. U l-fidi issiltet kontra l-fidi u l-kmandament tqabad mal-weda talla. Il-kmandament tqabad mal-weda talla. Il-weda talla kienet tgħid f'nislek id-dbir kull ġnus kollha. U Abraham ċertament kienet jifhem li f'nislu huwa ovvjament it-tifel tal-weda li Alla taħ. Tajjeb? Allura kif issa qed nirċi fil-kmandament biex dak it-tifel immur u noqtlu bħala sakrifiċċju. Il-kmandament qed jiġġieled qisu kontradittorju, qisu ma joqgħodx mal-weda ta' Alla. Hawnhekk naraw kif l-istandard finali tal-fidi, il-prova reali ta' kull fidi, hija proprjament din. Tinsab preparat biex tissakrifika. Tinsab preparat biex tissakrifika lil Alla? U ħaġa ngħidilkom, jekk ma ħanix nissagrifikaw kuljum lil Alla, meta nitlu jew aħjar idaħħalna fi kriżi ta' fidi. U jiddomanda minn għandna xi ħaġa li hija tant għażiża għalina ma nkunux kapaċi nagħmluha. F'liema sens irridu nissagrifikaw kuljum. Romani 12, vers 1 jgħidilna Pawlu jgħidilna neżortakom fġieħ il-modrijiet talla, il-fatt li Alla diġà wera ħniena superba magħna fil-li tagħna l-ibnu għas-salvazzjoni eterna tagħna. Offru l-ġisimkom stess bħala sakrifiċċju lil Alla. Sakrifiċċju aċċettabbli li jogħġbu. Allora, jekk kull filgħodu meta aħna nistempħu maħniex batt ta' dedikazzjoni lil Alla noffru lil ġisimna stess
għal ġurnata wara ġurnata wara ġurnata maħniex ħankunu kapaċi illi navvanzaw għal dik il-supremazija tal-fidi fl-ola livell tagħha. Bil-fidi Abraham meta kien it-testjat offra lil Iżak u dak li kien irċieva l-wedi kien qed joffri lill-uniku iben tiegħu. L-uniku iben tiegħu meta nafu li kien hemm diġà Ixmael, vera? Di Abraham kellu mas-seftura tiegħu. Meta forsi otor daqsxejn fil-fidi. Jew forsi kien daqsxejn b'nuqqas ta' paċenzja. L-uniku iben tiegħu fis-sens li kien l-iben għażiż għalih. Għax kien moti bweda b'ingħad Alla. Li għalih ingħad f'Iżak se jkun imsejjaħ nislek. X'nitalmu minn din il-ġrajja? Nitalmu l-ewwel li Abraham wera bir-rieda tiegħu u bid-dispożizzjoni tiegħu illi attualment joffri l-ibnu wera li jħobb l-Alla aktar mill-għażiż ibnu. Ir-rabta tad-demja qawwija, l-uliedna ta' bilħaq inħobbuhom, però nutaw Alla kif kmandah. Alla qallu hu lil-ibnek, ibnek il-waħdieni, Iżak li inti tħobb. Hemmhekk qed jittestjah. Alla qed jgħidlu urini fil-prattika il-min tħobb l-aktar. Il-lotja li tajtek jew lili id-donatur tal-lotja. Alla tina ħafna barkiet, jordomna, jaddasna, kontinuament manjata kontinua fil-barkiet tiegħu, vera? Però ara ma nħallux dak il-barkiet isiru idolatrużi fil-ħajja tagħna. Huwa Alla d-donatur u lilu rridu nadoraw, u lilu rridu nqimu, u lilu rridu nservu. M'għadux nħallu illi lot jittalla ifixkluna milli nżommu xirka leali lejh. Abraham ukoll b'dan l-att tiegħu esprima ubbidjenza pronta. Alla qallu llum l-għada filgħodu bakkar jgħidilna jiena sepp ma għamilx dakinhar stess, illa x'kien jaf illi hemm 3 ijiem mixi bil-ħmar. Ma l-għada filgħodu bakkar ħażew żgħażagħ miegħu l-ibnu u kollox kienet ubbidjenza pronta. Ubbidjenza allura li ġib magħha xirka u barka ineffabbli. Kultant ubbidjenza tagħna hija titkaxkar wisq. Jew inkejjuża. Jew noqogħdu naħsbu ħafna. Jew forsi meta Alla mbagħad iġielna nirrealizzaw li l-ubbidjenza tagħna hija bela. Imbagħad nibdew nobdu. Id-diżubbidjenza tagħna tkun bela. L-ubbidjenza ta' Abraham frott tal-fidi tiegħu daħlitu f'xirka aħjar ma' Alla. Vers 17. L-anġu ta' qallu jiena mbierka kun kattar qatih lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel li hemm f'xatt il-baħar din hija konferma ta' dak li kien diġà qallu qabel u nislek ikollu f'idejh bieb l-edewwa tiegħu u jitbierku f'nislek il-ġnus kollha tal-art għax int smajt leħni, tara? Għax int smajt leħni. Kemm kapaċi nkunu ta' barka għan nisa madwarna jekk aħna nisimgħu leħen il-mulej. Jekk aħna nobduh, jekk l-ubbidjenza tagħna tkun fil-pront. Abraham ukoll wera fiduċja impliċita f'Alla. Alla omnipotenti, Alla li l-erf tiegħu huwa lilin mill-fehma tagħna. Lilin mill-fehma tagħna. Vers 5 jgħidilna illi Abraham qal liż-żgħażagħ oqgħodu hawn mal-ħmar u jienu t-tifel nikkalkola kellu xi kien teenager. Tajjeb, jienu t-tifel immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu niġu ħdejkom. Mela f'moħħu Abraham għandu il-deċiżjoni li joqtol
lill-ibnu l-għażiż. L-żgħażagħ qed jgħidilhom ħammorru qimu u nerġgħu niġu għandkom. Din hija fiduċja fl-erf tal-Alla. Minix nifhem il-modija li fija Alla qabbadni nimxi fija. Però b'xi mod jew ieħor la darba Alla rabat il-weda tiegħu ma tat-tifel. Allura b'xi mod jew ieħor kollox se jirriżulta tajjeb fl-aħħar mill-aħħar. Abraham ukoll b'dan il-lat tiegħu antiċipa u fada fis-suffiċjenza tal-Alla. Fada fis-suffiċjenza ta' Alla. Vers 7 jgħidilna li Iżak huma mexjin tkellem ma' missieru qallu missier. U Abraham qallu hawn jien ibni. U Iżak qallu ara in-nar u l-ħatab. Iżda fejn hu il-ħaruf għall-offerta maħruqa? Nasab hawnhekk għandna xena ta' ironija drammatika jgħidula. Meta aħna nafu min huwa l-ħaruf. Però Iżak kien nifsu li kienet tisaqsi ma kienx jaf. Iżak li huwa tip ta' Ġesu Kristu x'vera. Bid-differenza Ġesu kien jaf għax jiġi fid-dinja. Ġejt biex nagħti ħajti għan-naċ tiegħi. Biex nagħti ħajti b'fidwa għal ħafna. Iżak ma kienx jaf. Fejn huwa l-ħaruf għall-offerta maħruqa? U hawn hija s-suffiċjenza tal-Alla. Għal Abraham qallu ibni. Alla jaħseb hu għall-ħaruf għall-offerta maħruqa. U hekk baqgħu mexjin it-tnejn flimkien. Abraham kien jemmen li Alla huwa suffiċjenti. Alla huwa suffiċjenti. M'għandniex il-ħaruf, Alla jipprovdih. Alla jipprovdih. B'xi mod jew ieħor Alla jipprovdih. U għalhekk imbagħad naqraw kif il-post wara li l-anġlu tal-Mewt qallu biex iżomm idu u ma joqtlux, Abraham semma dak il-post Jahwe Jire bħal m'għadhom jgħidulu sal-lum fil-muntanja tal-mulej jkun ipprovdut. Jahwe Jire, il-mulej jipprovdi. Illum nafu mill-riċerka li għamilna li l-post fejn Abraham kien lest li jossakrifika lill-ibnu kien qrib ħafna tal-lolja tal-Kalvarju, fejn l-iben etern tal-Alla attwalment imbagħad u realment kien is-sakrifikat għal maħfra tad-dnubietna. Il-mulej ta' bil-ħaq ipprovdi, araw il-fiduċja ta' Abraham. Il-mulej ipprovdi l-ħaruf, Ġwanni l-Battista ħabbru dak il-ħaruf, araw il-ħaruf tal-Alla danu li neħidnub tad-dinja. Alla qatt ma kellu f'moħħu li jaċċetta sagrifiċċju sempliċement uman. Hija xi ħaġa moqżiża anke fil-ċiviltajiet tal-antik li kienu jissagrifikaw lil uliedhom stess. Hija xi ħaġa barbara. Alla qatt u jagħmililna ċara fil-profeti. Qatt ma kellu f'moħħu li d-domand, però Alla nnifsu tagħna sakrifiċċju l-ibnu stess. Allura lill-Abraham kien qisu qed jgħidlu oqtol il-fidi tiegħek f'ibnek. Sabiex il-fidi tiegħek tkun biss f'ibni. Taħsbu li Abraham kien jaf dwar Ġesu mhux li ħajsemma Ġesu. Ma Ġesu jagħmilha ċara. Ġesu nnifsu jagħmilha ċara li Abraham ra l-jum tiegħi u raħu feraħ. Abraham kien kellu dik it-tama li Alla għada pitada kellu jipprovdi il-ħaruf tas-sakrifiċċju. U għalhekk semma l-post Jahwe Jire. Abraham ukoll ta' prova b'dan l-att tiegħu illi l-qima tiegħu il-Alla kienet kompluta. Naħseb jiena naqblu anke f'qalbna ngħidu aktar minn hekk ma jistax tagħti. Li tkun lest li tagħti l-eżas tiegħek ġvera. Kienet kompluta bla negozjar, ma jgħidilniex li Abraham prova jargumenta mal-Alla u prova jgħidlu ħantik il-ħmir tiegħi kollha u l-ġimla kollha u l-baqar kollha li għandi flok ibni. Xejn. Sempliċement l-għadda fil-għodu bakkar. Forsi ġiri għana xi film jgħandi wieħed f'moħħi kont qed tkun żgħir li Abraham dispra meta Alla qallu u dam jiġru u jħares l-sema nkurlat u mgħaddab kif jista' jkun. Ma naraw xejn dwar hekk. Xejn. Sempliċement li l-għada fil-għodu qabad iż-żgħażagħ, armaw il-ħmar,
t-tifel tiegħu u telaq. Ma jidinniex kif ħassu Abraham, ma jidinniex. L-importanti hija l-azzjoni. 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 Vers 12 jgħidilna li l-anġlu qallu la tmiċċ idek fuq it-tifel u tagħmillu xejn għax naf issa li tibża minn Alla. Billi rajt li ma ċaħħatnix il-min ibnek li ben waħdini tiegħek. Issa naf. L-anġlu tal-mulej li huwa Alla nnifsu. Dawn il-ġrajiet tal-anġlu tal-mulej meta jidher bħala messaġġier ta' Alla, però huwa nnifsu Alla. Meta tistudjhom sewwa dawn il-ġrajiet tal-anġlu tal-mulej. Billi rajt ma ċaħħatnix minn ibnek li ben waħdini tiegħek. Abraham wera illi kien ta' bilħaq jibża minn Alla. Il-fidi tagħna tkattar fina, tikkoltiva fina l-biża' t'Alla. U ċoe illi ħajġrilna x'jiġrilna akkosta kollox ma rridx noffendih l-Alla. Il-dak li ħabni, il-dak li daħħalni fil-patt miegħu, il-dak li tani lażi sibnu, dik hija l-biża' t'Alla. Illi inti timxi miegħu b'reverenza, illi inti tweġħu, illi inti tonoraħ fi ħsibijietek, illi inti turi bl-ubbidjenza tiegħek. Illi huwa Alla li tikmanda fuqek u mhux int qed trieġi lil ħajtek stess. Abraham la poġġa limiti fuq l-ubbidjenza personali tiegħu, seta' ġab skuża. Seta' Alla qallu minix nifhem. Mhix ħanagħmilha din. Qabel ma nifhem eżattament x'għandek f'moħħok u x'inhu l-pjan tiegħek, mhix niċċaqlaq minn hawn. Abraham seta' qallu ħanibqa' fit-tinda sakemm inti tilluminani aktar. Tispjegali aħjar. Anħabta nagħmlu dik vera. Nafu x'inhi rieda Alla u nibqgħu nitratinu, nibqgħu inżommu lura. Abraham laqqas poġġa limiti fuq is-seta divina t'Alla. Alla għandu seta, hekk irraġuna. Allura għal darb'oħra bħalma ġar fil-każ ta' Sara ikkonsidrat li Alla kapaċi jkun fidil magħha. U infatti konċepiet fil-ġuf, avolja kienet sterili, avolja kienet xieħa, Alla berika biben, bizak. U l-istess ħaġa hawnhekk qegħdin naraw fil-każ ta' Abraham. Jgħidilna li Abraham li Alla kien setan li jqajmu saħansitra mill-imwiet. Mela x'qegħdin naraw hawnhekk? Abraham iddelibera, ħaseb, irraġuna f'moħħu meta rċieva dal-kmand mingħand Alla. Tajjeb, u qal iva, avolja Alla jħallini noqtlu lill-ibni. Alla jagħtiju lil lura billi jqajmu mill-imwiet. Għax għal Abraham Alla huwa omnipotenti. M'hemm ebda ħaġa li impossibbli għal Alla. U dik għall-fidi tagħna. Aħna nemmnu illi Ġesu kien moti għal dnubietna, maqtul għal dnubietna u għajdu li mbagħad u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Dak il-ħaruf maqtul, sagrifikat, Alla qajmu minn bejn l-imwiet u rieħ li huwa ħaj. Din hija l-istess sfidi tagħna bħalma kienet ta' Abraham. Abraham ikkonsidra li Alla kien setan li qajmu saħansitra mill-imwiet. Dak li huwa estrem, anzi dak li huwa impossibbli għalina għal Alla huwa possibbli. Għal Alla li mix-xejn ħalaq is-mewt u l-art, tajjeb, għal Alla li kapaċi wkoll illi mill-mewt joħroġ il-ħajja. U jgħidilna bħala tip, mill-mewt bħala tip irċevih lura. Għaliex bħala tip? Għax attwalment ma mietx. Eżak. Xin kien rafa s-sikkina l-ġadmu li jżamlu idu, għallu jgħaf. Issa naf li tibsa minni. Imma f'moħħu minn dakinhar li irċieva il-kmandament. U 3 jiem ta' wara u matul il-vjaġġ kollu f'moħħ Abraham Iżak immejjed. Iżak immejjed. U dinja stampa wkoll sabiħa li Ġesu kien maqtul 3 jiem wara x'ġara irxuxtat mill-qabar ta' Giuseppi ta' Arimatea.
Ta' bil-ħaq hija ġrajja mimlija tipi evanġeliċi li naraw il-Vanġelu hawnhekk. Però li rrid nisħaq. Il-fidi mhijiex emozzjoni, mhijiex kif qed tħossok. Dak jiġi wara, dak jiġi bħala riżultat meta tobdih l-Alla bil-fidi. Tajjeb, tħossok ferħan, ħatħossok għandek għena inesprimibbli. Il-kwistjoni kollha hi kemm tafu lill-Alla u taf il-karattru tiegħu u taf li Alla mhuwiex kapaċi jikser il-weda tiegħu u li Alla huwa fidil għal patt tiegħu. Hemmhekk meta ta' bilħaq nafu lill-Alla ħajkun imbagħad naturali għalina illi nafdawh. Allura meta Abraham irċieva l-kmand, la naqraw illi kien ferħan u beda joqmos u tifhem, dak huwa l-isbal li jagħmlu l-Pentekostali illi iridu jippreżentaw faċċja bħalli kieku ma dejjem ferħanin. Però ħana nafu li mhux hekk fil-ħajja. Mhux hekk fil-ħajja. Salamon stess jgħidilna hemm żmien biex titwielet, hemm żmien biex tmut, hemm żmien biex tkun b'saħħtek, hemm żmien biex timrad, hemm żmien biex taħdem, hemm żmien biex tistrieħ. Hemm żmien biex tifraħ, hemm żmien biex tittikket ukoll. Ġesu feraħ darba u talab il-missier nirringrazzjakom is-sier sejtu s-sema u l-art, inti ħbejda l-affarijiet mill-orrif u kxiftom li drabi, però mbagħad drabi oħra beka. Meta qudiem il-qabar tal-Lazzaru Ġesu beka. Għandna dawn il-taħlita ta' emozzjonijiet. Tajjeb. U allura qudiem il-kriżi ma jistax ikun li jiena se naqmos onola. Imma laqqas ukoll m'għandu jkun hemm disprament. Għax id-disprament huwa biss qed turi li inti nisrani tal-isem. Biex tiġi għall-prova mbagħad ta'. Biex tiġi għall-prova ta'. Il-fidi vera tirraġuna. U f'ma tajba di, tirraġuna. Ir-raġuni mhix kontra l-fidi. Ir-raġuni hija msieħba mal-fidi. Okay? Ir-raġuni Alla jagħtiha lil kulħadd. Xi ftit jew wisq il-bnedmin jafu jirraġunaw. Vera jew le? Il-kulħadd. Il-kulħadd. Għamel jekk ma tkunx f'xi koma jew f'xi każijiet rari. Però il-fidi hija don aqwa u speċjali Alla ma jittieħx il-kulħadd. Imma l-fatt li aħna nemmnu f'Alla ma jfissirx li warbu r-raġuni. Ir-raġuni tikkomplimenta l-fidi. Tajjeb, ir-raġuni hija seftura tal-fidi. Il-fidi hija sitt tikmanda hi. Imma raġuni hija seftura. Tajjeb, il-raġuni kapaċi tom f'baħar baxx mal-xatt tal-baħar. Il-fidi kapaċi toħroġ il-barra fl-ifnet oċean u xorta tħossha komda. Tajjeb, ġifieri ma rridux ngħidu għax jiena nemmen f'Alla ħambur kontra raġuni, kontra moħħi. Abraham qies illi Alla kien setan. Hekk konsidra, hekk irraġuna u ċertament irraġuna tajjeb. Il-loġika tal-fidi ma tirraġunax illi la darba Alla jħobbni allura bil-fors se jifrankali trabel. Dan wasbal ieħor fil-Pentekostalizmu illi jassumu illi kollox se jiġi tajjeb, kollox se jimxi fuq ir-rubini, mhux se jkun hemm problemi fil-ħajja. Le, ma nix qegħdin ngħidu hekk. Il-loġika tal-fidi ma tgħidx Alla ħajfrankali it-trabil, Alla ħiskansali d-diffikultajiet, Alla se ħaresni minn kull mart, u għalhekk għandhom dil-craze illi jridu jfiqu dak il-ħin stess. Jridu jfiqu dak il-ħin stess. Bdejt falsa stikka. Il-fidi ma tirraġunax hekk. Il-fidi ma tirraġunax illi Alla jrid jiffrangali kull sakrifiċċju jew saħansitra mill-mewt. Aktarx
il-fidi targumenta hekk. Jiena ninsab perswas li l-ħajja u lanqas il-mewt ma jistgħu jifirduni mill-imħabba tal-Alla jew mit-twettiq tal-wedi tiegħu. Qed nirraġunaw? Dik hija l-andament tal-fidi. Li perswas li jiġri x'jiġri, faqar jew għana, ħajja jew mewt, xejn ma jista' jfridni mill-imħabba tal-Alla li hija fi Kristu Ġesu ibnu. U din lezzjoni suprema tajjina Abraham mill-antik, jagħtuilna diversi antenati tagħna fil-fidi matul iż-żminijiet. Bunyan illi qed isir issa tant maħbub minna ġvera bil-pellegrinaġġ illi introduċina fih. Bunyan meta kien mixħud il-ħabs minħabba illi kien xandar il-Vanġelu kontra l-liġi tal-pajjiż, imma qal il-liġi tal-Alla hija ogħla mill-liġi tal-pajjiż. U għavolja l-Knisja Anglikana qed tgħid ma tistgħux tippritkaw mingħajr liċenzja minn għandi, Bunyan xorta waħda obda lill-Alla u baqa' jippriedka u tal-li jagħmel hekk inxteħet il-ħabs. Mhux għal ġimgħa, għal 10 snin. U Bunyan kien jaf illi qed iberraq. Il-lealtà tiegħu li Alla u l-fidi tiegħu f'Alla daħlitu fit-trabil. Vera jew le? Daħlitu fit-trabil. Però għandna miktub x'qal u x'ħassu f'dak il-perjodu terribli li kien fih. Niftakru l-Bunyan kien miżżewweġ, kellu tfal, waħda minnhom tifla ċkejkna Mary kienet nieqsa mid-dawl u kien ħobba b'imħabba tal-ġen. B'imħabba tal-ġen kien ħobba tit-tifla. John Bunyan. Però qal rajt li f'dil kondizzjoni illi kont raġel li kien qed iwaqqa daru fuq martu stess u fuq uliedu. Aħna pruvaw id-dar insebħuha nagħmlu żjed kumditajiet vera biex il-familja tagħna tkun tgħix ħajja diċenti, ħajja komda. U Bunyan qal kont naf li qed iwaqqa dari fuq ras marti u uliedi, frattant ħsibt jien hekk ikolli nagħmel. Bil-fors hekk ikolli nagħmel qal. Għaliex? Għax il-fidi tiegħu kienet determinanti fuq kull ħaġa oħra. U l-missjonarji li naqraw dwarhom jekk trid tispira ruħek, jekk trid aqra biografija missjonata ta' xi missjonarju, illi kollha juruna illi triq tal-fidi hija triq ta' sakrifiċċju li wassal għat-trionf, li wassal għar-rebħa fl-aħħar mill-aħħar. William Carey, Hudson Taylor, C.T. Studd, Adoniram Judson, Elizabeth Elliot li tilfet l-żewġa minħabba li kien missjonarju, John Patton, missjonarji li bil-fidi għamlu konkwisti kbar, mhux vera. U x'ingħidu wkoll għall-martri. Il-martri għadhom magħna sal-lum, nies sa dis-sena ħafna eluf ta' Kristjani bħalna għadin jaqatlu mad-dinja minħabba l-fidi tagħhom. Imma xi ġielu l-bniedem illi jagħti ħajtu. L-istess prinċipju li rajna l-Abraham illi kien lest li jagħti l-ibnu l-Ażiż. U allura naraw mill-bidu Polikarpu, Ignazju, Perpetua, Felicitas, Giustino, Blandina, Agnes, Lucia, Janhus, Girolamo ta' Praga, Latimer, Ridley, Tyndale, il-lista ma taqafx. John Fox 500 sena ilu ktieb oħxon immens l-annali tal-martri li mietu. Xarmata għandu l-mulej ġvera. Kif il-mulej kapaċi jagħmilna nis ġis-Sudana, jagħmilna nis tal-azzar. Nies illi ngħidu xan minn għandis fis-sema ħliefek. U m'hemm xejn fl-art li neħtieġu ħliefek. U allura fiex tinsab, ħabib tiegħi, fiex tinsab. X'tagħmel meta l-affarijiet jidru konfużjoni sħiħa? Filli għandek ħajja kalma, ħajja kwieta, u filli jaqaleb kollox taħt fuq. Jew meta taqa' fi kriżi drastika. Kif iġġib ruħek? Jew meta imutlek xi ħadd għażiż. Kif taħsibha dwar Alla? Kif taħsibha dwar Alla?
Jkun hemm dik rusa, jkun hemm dik il-dispjaċir li forsi Alla mhux qed jitrattak tajjeb bħalma jixraqlek li tkun trattat. Jew li f'kollox u f'kull ħin tkun lest li tajt Alla jaf l-aħjar, u jaf l-aħjar, u ħajti hija tiegħu. Jien mixtri bid-dem tal-ħaruf, jien nixtieq nifsi. U akkwistani għal nifsu. U allura kapaċi jagħmel bija illi jrid. Alla jrid jagħmel x'irid jagħmel bina Alla jrid jurina. Alla jrid jikxifna. Alla jrid jagħti prova anke għalina nfusna imma wkoll għal ħadd ieħor pubblikament illi aħna nħobbuh supremament aktar minn kollox. U allura ma nistaġbux kif ġagbu meta rrid ifisser x'inhi fidi ġenwina, x'inhi fidi ta' vera, iġibilna l-eżempju ta' Abraham mhux vera. F'kapitlu 2 tal-ittra tiegħu, vers 21, jgħidilna Abraham missierna mhux blopri kien iġġustifikat meta offra l-ibnu Iżak fuq l-artal. Immaġinaw l-Alla qabad il-libnek, l-liben il-waħdin tiegħek li inti tħobb, u mur offriħ bħala sakrifiċċju. U Abraham fit-tinda tiegħu jgħidlu ma toġobniex tal-proposta. Ma toġobniex. Mhix iddoqli. Ħanibqa' fejn jiena. Nistgħu ngħidu li Abraham kien jemmen falla. Għalhekk ġabu qed jgħidilna mhux blopri kien iġġustifikat il-fatt li ħa azzjoni u obda lil Alla, blopri kien iġġustifikat. Abraham issierna tara li l-fidi kienet taħdem mal-opri tiegħu u blopri il-fidi tiegħu saret perfetta. Alla avvanzalu l-fidi tiegħu billi tefgħu fl-arena. Tefgħu fejn hemmhekk seta' jagħti prova tiegħu nnifsu. Hekk seħħet l-Iskrittura li tgħid emmen Abraham il-Alla u kien madu dlilu bħala ġustizzja. Abraham kien ġustifikat u kien imsejjaħ ħabib Alla. Taraw mela kif blopri huwa ġustifikat il-bniedem u mhux bil-fidi weħida. Il-fatt li inti tajt bil-żienek jiena nemmen falla, però m'hemm ebda ubbidjenza, m'hemm ebda turija tal-imħabba lejh, m'hemm ebda żamma tal-kmandamenti tiegħu. U Abraham irċieva kmandament speċifiku ħafna. Illi ma sax jiżbalja x'għandu jagħmel. X'ħadd saqsini kif kien jaf Abraham illi kien Alla li qed tkellmu. Għax il-kmandament kien wieħed stramp mhux vera. U jiena ngħid bl-istess mod kif jiena naf li l-Iskrittura hija l-kelma t'Alla. Tajjeb? Alla nisimgħuh jkellimna u x'nagħmlu? Qegħdin nobdu. Ġona ma semgħux ċaru tont Alla meta qallu mur Ninwe u hemmhekk ippriedka illi se neqridhom minħabba l-ħażen tagħhom. Ma ħsibx kellu dubju Ġona li qed ikellmu Alla, ma x'għamel. Qabad bastiment u mar fid-direzzjoni opposta, mobtiex il-Alla. Alla qed ikellimna. Alla qed ikellimna bl-aktar mod ċar. Qegħdin nuru li l-fiduċja tagħna hija fih tassew mara taraw kif blopri huwa ġustifikat il-bniedem u mhux bil-fidi waħda. Palma qal tajjeb Calvino. Aħna salvati bil-fidi biss fi Kristu biss. Ma l-fidi li salva qatt mi waħda. U dak li qed jurina Abraham bil-azzjoni tiegħu illi mentalment fil-qalb tiegħu il-fiduċja tiegħu kienet falla. U allura l-azzjoni tiegħu waslitu għal dak l-att suprem ta' sakrifiċċju lill-Alla. Amen.